Malta rreġistrat it-tieni l-akbar żieda fl-ammont ta' passiġġieri bl-ajru bejn l-2012 u l-2013. Dan minn fost 28 pajjiż tal-Unjoni Ewropea. Fil-fatt Malta rreġistrat żieda ta' 10.5%, dan meta ż-żieda medja tal-Unjoni Ewropea kienet ta' 1.7%. Statistika tal-Eurostat turi li kien hemm biss il-Lussemburgu li kellu żieda ikbar minn ta' Malta, dan b'14.5%. Il-Litwanja kellha żieda ta' 10%. Tnaqqis passiġġieri tal-ajru kienu rreġistrati fl-Estonja, Ċipru, Spanja, l-Awstrija, l-Italja u Slovakkja. Minn 842 miljun passiġġier li vjaġġa bl-ajru fl-Unjoni Ewropea, 4.032.000 minnhom ġew irreġistrati f'Malta. Il-maġġoranza tal-persuni li vjaġġaw lejn pajjiżna kienu turisti, persuni li fost l-attrazzjonijiet li jfittxu hemm il-wirt storiku. Xi ħaġa li wkoll irreġistrat żieda. Skont statistika tal-Eurostat fl-2013 kien hemm iżjed minn 2 miljun viżitatur fl-64 mużew u sit storiku li hawn f'pajjiżna. Dan ifisser żieda ta' kważi 10% fuq is-sena preċedenti. L-istatistika tajt ukoll li dħul ġenerat mill-mużewijiet u siti storiċi ammonta għal kważi 9.400.000 euro. Żieda ta' 9.5% ta' dħul mill-viżitaturi meta kkomparat mal-2012. Għalkemm wieħed għandu jinnota wkoll iż-żiediet mhumiex biss ir-riżultat ta' iktar turisti iżda frott ukoll ta' għadd ta' inizjattivi ta' Heritage Malta bħal Open Days u Restaur.